Ir-residenti tal-Kalkara jinsistu li mhumiex moqdijin sew bl-arriva u li qed iqattaw ħin twil jistennew karozza tal-linja. Li nkun fuq l-istage fit-8 ta' filgħodu, qabel kont ngħidu jieħan ninżel 10 minuti, kont minn hemm minn hawn titla' u ġiet 5 minuti tard titla' wkoll. L-irkibt qiegħed jagħmilek indikat fid-29 ta' filgħodu, sija u 10 minuti. Tinżillek xi sitta eskwart u qabel 8 ma tasax. Karozzi. Is-Sindku Michael Cohen qal li l-impressjoni li għandu hija li s-servizz ta' trasport pubbliku qed jipprova jraqqal pannu bil-qara aħmar. Fl-opinjoni tiegħu m'hemmx biżżejjed karozzi u xufiera biex jingħata servizz tajjeb. Ta' mhux progress, mhux qed titlaq minn fuq tiżammel, qed titlaq minn hawn tinżel. Mhux affarijiet. Aħna semmuru qudiem u semmuru. Ir-residenti insistew li jekk is-servizz tal-arriva ma jitranġax, il-kumpanija għandha titwarrab minn Malta. Sa issa l-awtoritajiet ma tawx widen lir-residenti tal-Kalkara bis-Sindku Michael Cohen jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin se ssir petizzjoni biex l-ilmenti jiġu formalizzati.